Ix-xhur għaddew u saru snin, għal data kellna 2 u l-isptar tal-annimali ftaqali baqa' magħluq. Tant li fawissu se jkun ilu magħluq 2 sentejn. L-isptar tal-annimali nagħlaq fawissu tal-2023 u l-gvern kien wieħed li dan l-isptar kellu jerġa' jiftaħ f'Ottubru li għadda, immissa għaddiet kważi sena oħra u l-isptar għadu bil-bibien magħluqa. Dewmien ta' 23 xahar li matulu l-annimali baqgħu mingħajr servizz ta' sptar li opera 24 siegħa kuljum, għalkemm fi kliem is-Segretarju Parlamentari Alicia Buġejja Sajd. Dan huwa proċess li għaddej b'ritmu tajjeb. Fejn jidħol l-isptar kif spjega anke il-Ministru Clifton Green mal diversi drabi, ix-xogħol għaddej b'ritmu tajjeb ħafna sabiex l-isptar jerġa' jinfetaħ. Kien hemm id-dewmien, kien hemm data oħra li kienet imwiegħda. Aħna fejn jidħol l-isptar għandna commitment li dan jerġa' jinfetaħ. Il-Gvern qed jgħid li jistem servizz ta' emerġenza fejn wieħed jista' jċempel wara l-ħin normali tax-xogħol, wara li diversi persuni u attivisti ilmentaw li pajjiżna baqa' bla sptar tal-annimali. Dan is-servizz qed ikun offrut fuq bażi ta' rotazzjoni fi 3 reġjuni, f'Għawdex, fit-Tramuntana u fin-Nofsinhar. Għalkemm fil-verità dan is-servizz kien diġà jeżisti. Net News taqsam il-ġdid jekk il-Gvern għandux data meta se jkun qed jiftaħ l-isptar tal-annimali. Is-Segretarju Parlamentari taħrab milli twieġeb. Ħajkolli mur. Data għandkom? Ħajkolli mur għax għandna diskors tal-Prim-Ministru. Data min? Intant Buġejja Sajd għaltinna wkoll li meta dan l-isptar jinfetaħ se jkun qed iservi wkoll bħala skola. Ħaġa li suppost kellha tibda matul din is-sena skolastika, imma dan il-kors tal-veterinarju beda jsir fil-bini tal-Emkast.